Grupp ta' 41 immigrant fosthom numru sostanzjali ta' nisa u tfal għadhom kemm iddaħlu f'pajjiżna permezz tal-lanċat P61 tal-Forzi Armati ta' Malta. Dan wara biss ġimagħtejn mill-aħħar żbark ta' immigranti f'pajjiżna. Kienu għal-ħabta ta' satejn u nofs ta' tlieta wara nofsinhar xinfxat it-tiben trakkat il-Patrol Boat P61 bi grupp ta' immigranti illegali. Kollox daħlu Malta 20 raġel, 11 il-mara u 10 titfal fosthom żewġ titrabi. Huma ġew salvati wara operazzjoni konġunta bejn il-Forzi Armati ta' Malta u dik Taljana. L-immigranti daħlu Malta wara li d-dingi li kienu fuq u kien interċettat ma' 70 mil nautiku fin-nofsinhar ta' Malta. Il-Forzi Armati ta' Malta bdew l-operazzjoni ta' salvataġġ tard matul il-lejl ta' bejn it-tnejn u tlieta. Wara li ġew informati li kien hemm dingi bl-immigranti illi kellu bżonn l-għajnuna. Aktar tard il-Patrol Boat P61 interċettat l-immigranti. L-immigranti qegħdin jgħidu li huma Sirjani u Palestinjani iżda fosthom kien hemm numru illi ġejjin minn pajjiżi Afrikani. L-identità tagħhom qatt trid tkun stabbilita. Dan huwa t-tieni grupp ta' immigranti Sirjani li jiddaħlu Malta dan ix-xahar. L-aħħar żbark ta' immigranti Sirjani u anke Palestinjani kien fit-12 ta' Ottubru illi għadda fejn il-Forzi Armati ta' Malta irnexxielhom isalvaw 143 immigrant minn fost 6 mitruħ abbord dajsa illi jerqet. F'din it-traċedja u maħsub li tilfu ħajjithom bejn 50 u 200 immigrant. Intant b'dan l-aħħar żbark ta' immigranti, it-total ta' immigranti illi ddaħlu f'pajjiżna din is-sena laħaq l-2000 persuna.